x'iżjed dak il-ktieb? Dan il-ktieb li rnexxi li nakkwista Franza Pariġi fih żewġ pamphlets li ġew ibbindjati mal-ktieb kontemporanjament li jagħtu il-privileġġi li nataw il-Maltin. Il-pamphlets huma bl-Ispanjol u jagħtu kategorikament l-privileġġi kollha li kellhom il-Maltin. U daku l-importanti ta' dawk il-pamphlets. Ta' min kien dan il-ktieb, is-sit ta' dan il-ktieb kien jaf l-importanza ta' dawk il-pamphlets li waħħalhom mal-ktieb. Ra il-konnessjoni diretta li kien hemm mal-ktieb. L-awtur fit-tieni kapitlu il-ħin kollu jitkellem dwar dan il-Manuforte u qed jipprova kważi jinstiga lil Maltin biex jindunaw li qegħdin jiġu soġġetti għal rieda tagħhom, kontra r-rieda tagħhom, u jipprova juri l-Maltin kemm tilfu mis-sistema feudali u li alla volja il-kavallieri qalu li huma ma kinux sistema feudali li fil-fatt vera hekk kienu. U De Soldanis, jew Aċċard, jikteb iżjed minn darba li l-Maltin għandhom jirrikonoxxu l-awtonomija tagħhom, infatti di kienet għaj tal-patriottiżmu, u jirribellaw għax kien hemm bżonn kontra il-kavallieri.